Ringrazzjakom kif wedna illum se nkunu qegħdin inħabbru metodu ġdid ta' ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija, metodu li jitlaq mill-metodu antik illi dejjem kellna f'pajjiżna għal snin twal, metodu ta' trasparenza li jirrifletti trasparenza li tant nemmnu fiha u li huwa xieraq għaż-żminijiet tal-lum. Jibda bil-prinċipju bażiku li jien ma rajtum kien fl-abbozz imressaq mill-oppożizzjoni stabbilit mill-Venice Commission, dak ta' public competition, ta' kompetizzjoni pubblika, kompetizzjoni li mhux se tkun waħda interna fil-Korp tal-Pulizija ma hija waħda pubblika, nieqsa dan il-punt tal-kruċjali nieqes mill-proposta tal-oppożizzjoni illi ifisser illi il-persuni li jistgħu japplikaw se tkun permezz ta' sejħa pubblika. Is-sejħa pubblika toħroġha il-Public Service Commission. Il-Public Service Commission hija awtorità li toħroġ mill-Kostituzzjoni, awtorità kostituzzjonali li tajjeb ngħid ir-rappreżentanti fuqha huma tnejn maħturin mill-Ministru, tnejn mill-Kap tal-Oppożizzjoni u chairman li huwa maqbul bil-partiti politiċi, bejn il-partiti politiċi. L-applikazzjonijiet wara li jinħarġu jiġu evalwati mill-Public Service Commission, jiġifieri qed jitlu 4 applikazzjonijiet, 5 applikazzjonijiet, 3 applikazzjonijiet, jiġu evalwati minn din il-Kummissjoni, Kummissjoni li toħroġ mill-Kostituzzjoni, u jiġu shortlisted għal 2 kandidati. Mela jekk għandna 4 jinżlu għal 2, jekk għandna 5 jinżlu għal 2, jekk hemm 3 jinżlu għal 2. Dawk it-tnejn li fil-fehma tal-Kummissjoni ikunu l-aktar indikati biex jokkupaw il-kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija. Minn hemmhekk il-proċess jimxi għand il-Prim Ministru u l-Prim Ministru jagħżel l-aktar kandidat li hu fil-fehma tiegħu jidhirlu li jixraqlu jokkupa l-kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija. Tajjeb inħarsu lejn dak li provdiet il-Venice Commission fir-rapport tagħha. Il-Venice Commission ta' dritt ta' vito lill-Prim Ministru, ġifieri dritt li l-Prim Ministru jkun jista' jirrifjuta dak li jibatlu l-Evaluation Committee, jien dan id-dritt lest li ġedih. Lest inġedih għal raġuni prinċipali illi ma nixtieqx li ninġi f'pożizzjoni li nikkontrasta mal-Public Service Commission. U l-Kommissjoni tibgħat kandidat u l-Prim Ministru jgħid. U allura naturalment se tgħiduli li dan huwa verament metodu rivoluzzjonarju saħansitra aktar onerus, ġifieri aktar qiebes minn dak li għaltilna biex inwettqu il-Venice Commission. Imma fadal iżjed. Fadal stadju ieħor kruċjali. Fadal l-istadju tal-Public Appointments Committee, ġifieri dak il-kumitat parlamentari illi huwa kompost minn membri tal-Gvern u membri tal-Oppożizzjoni, mela l-għażla ix-xewqa tal-Prim Ministru mhux se tkun waħda finali ma se timxi quddiem dan il-kumitat u dan il-kumitat se jkun jista' jagħmel il-greening l-iskrutinju tiegħu, l-Oppożizzjoni se jkollha l-opportunità sħiħa illi tagħmel id-domandi kollha illi jidrilha xierqa u minn hemmhekk ukoll jittieħed vot parlamentari. Mela l-Oppożizzjoni se jkollha l-parteċipazzjoni tagħha kemm fl-istadju tal-Public Service Commission, kif spjegajt, Public Service Commission hija maqbula bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni, tnejn proposti mill-Gvern, tnejn min naħa tal-Oppożizzjoni chairman li huwa maqbul u terġa' mbagħad l-Oppożizzjoni tidħol fl-istadju finali tal-Public Appointments Committee. Jifdal l-aħħar aspett. L-aħħar aspett hija l-kelma tal-ġurija tiegħi, il-kelma li qed nagħti mal-poplu Malti u għawġi kollu li rid Kummissarju tal-Pulizija li jkun serju, li jitħalla jagħmel xogħlu b'mod awtonomu u mingħajr intriġi. Dan jiena wedu. Aħna gvern li jiddeċiedi, aħna gvern li qed jaġixxi. So, Dr. Avela, under the new system, you envisage a scenario where we'll have a police commissioner who has not been a police officer in the past? Am I understanding that correctly? Il-kriterji tal-eligibilità trid tfassalhom il-Public Service Commission. Dak huma dik hija xi ħaġa li tidħol fil-mansjoni tal-Public Service Commission u wid titfassal il-kriterji tal-eligibilità. But it could play out that we could have a police commissioner who has never been a police officer. Am I understand? I just want to be sure I understand. Neċessarjament, għax jiddependi mill-kriterji tal-eligibility. Issa, irridu nagħmlu distinzjoni bejn il-public call u l-eligibility għax il-Public Service Commission mbagħad tagħmel ir-rekwiżiti ta' persuni li jkunu eligibbli biex japplikaw għall-kariga. Fosthom jista' jkollok il-kwistjoni ta' esperjenza fih dan il-Korp tal-Pulizija dik xi ħaġa li tiddeċiedi dwarha il-Public Service Commission.
Semmexxu b'ritmu li iktar ma nistgħu naġlu aktar aħjar, ħalli l-pajjiż ikollu l-Kummissarju tal-Pulizija, fil-frattemp hemm l-Aġent Kummissarju tal-Pulizija li qiegħed jaqdi dmirijiet ta' Kummissarju tal-Pulizija, ma nixtieq li iva jkollna dan il-Kummissarju maħtur dan il-metodu ġdid, metodu li jirrifletti trasparenza sħiħa. Prime Minister, today you received an email concerning an alleged breach of the Whistleblower Act involving 2 persons of your security detail. Can you comment? Jiena is-security detail meta nqala l-episodju li qed jissemma hemmhekk ma konniex persuni magħżulin minn imma persuni li jiena wrid. Mal-mument li sirt naf li kien hemm diċerija kważi ta' wrongdoing, within seconds aġixxejt u neħħejthom minn miegħi. Skużi? Se kien diskussjoni fil-Parlament, l-Oppożizzjoni żgur ma konsultax magħna dwar dak li ppreżentat il-bieraħ. Anzi l-Oppożizzjoni ħadet pożizzjoni totalment differenti fil-kontenut tal-abbozz tagħha li ppreżentat il-bieraħ minn dak li qalet f'Diċembru tas-sena li għaddiet. Jiġifieri f'Diċembru tas-sena li għaddiet, l-Oppożizzjoni ħarġet bi proposta. Illum il-bieraħ ħarġet b'abbozz kompletament private members bil kompletament differenti fil-kontenut jew li ma jirrispettax il-Venice Commission Report, ġifieri hawnhekk kwestjoni ta' prinċipju. Jew se nimplementaw il-Venice Commission Report, jew maħniex. Il-proposta tal-Oppożizzjoni ta' 2/3 bit-2/3 imkien ma jgħadha fil-Venice Commission Report.